F'dawn ix-xhur sajfin is-smewwiet u l-imsieraħ tagħna jerġgħu jiddawlu bil-logħob tan-nar, logħob li joffri spettaklu tal-wien u sinkronizzar mal-mużika. Madankollu, is-sibt fis-Siġġiewi il-logħob pirotekniku se joffri mhux biss spettaklu ta' kuluri iżda wkoll melodjuż. Dan b'raddiena armata b'madwar 2500 suffarell li se ddoqq għal 6 minuti b'tisfir sinkronizzat u intonat mal-mużika. One jużar il-Kamra tan-Nar tal-Għaqda tan-Nar San Nikola tas-Siġġiewi fejn hemmhekk tkellimna ma' Brian Borch, il-moħħ wara din ir-raddiena ġdida li se tinħaraq lejlet il-festa. Borch żewweġ imħabbtu lejn il-mużika mal-imħabba lejn ix-xogħol tan-nar. Din l-idea waslet sabiex is-sena l-oħra saret għall-ewwel darba fid-dinja raddiena bis-suffarelli li jinħarqu kollha b'intonazzjoni mal-mużika. Għalilna li r-raddiena ta' din is-sena se tkun ikbar u toffri spettaklu iżjed elaborat. Is-sena l-oħra għamilna mal-400 suffara intonata, kien proġett li rnexxa u dis-sena ir-raddiena ħajkollha madwar 2500. Borch li għandu l-liċenzja tal-Kamra tan-Nar stqar li kien biss permezz tax-xogħol tal-Għaqda li l-idea setet issir realtà. Spjega li l-ewwel ma jsir u li jippruvaw sfafar differenti u wara jintonawhom mal-mużika skont it-tul tal-iskartoċċ. Dan fil-waqt li r-raddiena fiha wkoll għatta effetti pirotekniċi ġodda. Millimetru floli differenza fl-floli tal-iskartoċċ ikun ifisser li inti toħroġ minn dik il-nota li tkun trid u tidħol ġo nota oħra, ġifieri għandek dik it-tip ta' preċiżjoni. Apparti minn hekk, meta s-sistema taħraq dawn is-sfafar wara xulxin, tkun qiegħda taħraq anke bi preċiżjoni li sekonda tkun maqsuma f'100. Saħaq li din id-darba l-ispettaklu tan-nar tal-art se jkun fih 3 titwapet tan-nar u spettaklu ta' sfin minn grupp minn Mosca apposta qabel il-gran finale tat-tapit il-kbir. Nispiċċaw naħarqu l-kaxxa tal-kulur ftit qabel ma tidħol l-istatwa ġewwa l-Knisja. L-Arċipriet ġentilment jistennina ħalli aħna naslu lura mill-għalqa u San Nikola jidħol, aħna nkunu preżenti waqt li San Nikola jidħol ġewwa l-Knisja. Biex bekk għalkemm ikunu għaddew il-ġimgħa tal-festa fl-għalqa minn fejn jaħarqu l-murtali, huma wkoll ikunu jistgħu jgawdu l-aħħar ftit minuti tal-ġimgħa u flimkien ma' qrabathom iroddu ħar lil San Nikola talli tkun għaddiet fest oħra b'wiċċ il-ġid. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.